820,000 euro nataw f'direct orders bejn l-2008 u l-2011 lill-kumpanija Island Bunker Oils Limited, immexxija minn Francis Portelli u Anthony Cassar, li fiha kienu msieħba wkoll Frank Sammut u l-ex-chairman tal-Enemalta Tancred Tabone. 4 persuni li llum għaddejjin proċeduri kriminali fil-qorti brabta mal-iskandlu taż-żejt ta' qabel l-2008. Jekk ngħid illi f'dan is-16-il xahar mill-2008 sal-2011 qed nitkellmu fuq qoti ta' flus ta' 820,000 euro. Jiena nkun korrett jew nkun żbaljat? Tkun korrett. Issa hawnhekk qed ngħidu allura illi għandna 51,000 euro fix-xahar mingħajr ma l-Enemalta ħasset il-bżonn illi toħroġ sejħa għal tender. Jiena korrett jew żbaljat? Eżatt. Fir-raba' laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, l-Uffiċċju tal-Awditur qal li l-estensjoni tal-kuntratt mingħajr tendering ma kienx f'posta. Mi kummenti u l-aġġettivi użajna fuq dan il-kontratt, naħseb opinjoni ta' NAO kif saru affarijiet li ħaġa hija ċarissima. Użajna aġġettivi pjuttost qawwija. L-Uffiċċju tal-Awditur ma jistax jifhem kif Island Bunker daħlet fis-sitwazzjoni. Aħna m'għandniex spjegazzjoni fil-fatt aħna kif qed konna ċari fl-aġġettivi li użajna. Żgur mhuwiex każ ta' good practice, żgur ismu, napprezzaw jekk dawn mistoqsijiet jsiru l-Enemalta. Minn barra li nataw estensjoni fuq oħra mingħajr tender, f'punt minnhom ingħatat żieda wkoll fir-rata mingħajr bdil fil-kundizzjonijiet. Faqgħet tingħata extension wara extension mingħajr ma joħroġ tender. Dan mittingħata kważi 3 snin, mhux extension wara. U t-tieni waħda u aħna oġġezzjonajna ħafna riha għax mat-tieni extension ingħatat ukoll żieda fir-rata. Il-kundizzjonijiet baqgħu l-istess, eċċetto l-prezz, il-prezz żdied. Owen Bonnici kwota artiklu mill-ġurnal Bunker Spot tal-2004 li jgħid kif Frank Sammut kien se jitlaq mill-MOBC, il-kumpanija li dak iż-żmien kienet tieħu ħsieb il-ħażna taż-żejt biex jingħaqad mal-kumpanija Island Bunker u għalhekk din tal-aħħar setgħet tiġi trattata b'mod preferenzjali. Meta fl-2004 Austin Gatt, il-Ministru responsabbli, ġie mistoqsi jekk kienx hemm konflitt jew korruzzjoni, wieġeb li jekk xi ħadd jidhirlu xi ħaġa imur quddiem il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni.